Bħallum 12 sena tfaċċa fil-gallerija tal-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan il-Papa Franġisku. Fratelli e sorelle, buonasera. Il-Vatikan, it-13 ta' Marzu ta' 12 sen ilu, il-Kardinal Arġentin Jorge Mario Bergoglio ġielet f'konklavi bħala r-rej spiritwali tad-dinja Kattolika, dan wara r-riżenja tal-Papa Benedittu 16. Il-Papa Franġisku l-ewwel Papa mill-Amerika Latina u l-ewwel Ġiżwita fit-tmun tal-Knisja. Matul il-pontifikat tiegħu, il-Papa Franġisku ta' priorità lil paċi fid-dinja u li l-Knisja tkun waħda missjonarja, qrib dawk li jinsabu fil-periferiji tas-soċjetà li tħobb, li tħenn u li tagħti karità. Kemm ilu Papa ippubblika 4 enċikliċi u għamel 47 vjaġġ apostoliku, żar kważi 70 pajjiż. L-ewwel vjaġġ il barra minn Ruma ħadu Lampedusa biex jiltaqa' mal-immigranti. Żar Malta fuq jumejn fl-2022. L-itwal vjaġġ apostoliku għamlu s-sena l-oħra f'Settembru fl-età ta' 87 sena, meta żar fost l-oħrajn il-pajjiż bl-aktar Musulmani fid-dinja, l-Indonezja. Il-ġimgħa l-Papa Franġisku jagħlaq xahar rikoverat fl-Isptar Ġemelli f'Ruma. F'messaġġ indirizzat lill-Papa fuq X ifellu 12 sena tiegħu fit-tmexxija tal-Knisja, l-Arċisqof Charles Scicluna qal li l-Knisja f'Malta qed titlob għas-suċċessur ta' Pietru u awguralu s-saħħa li jkun paċenzjuż, li jagħmel kuraġġ u li jibqa' fi spirtu tajjeb.